vera u profonda. U t-tieni net hemm bżonn ġustizzja vera. Għax hemm ħafna pajjiżi jaraw interessi tagħhom dawk il-pajjiżi kbar li għandhom x'ngħidu factories tal-armata u ma jridu biex jinbijaw dawk l-affarijiet. Jekk jibgħu hekk is-sitwazzjoni ma jistgħux jisalvu din il-problema, ma jistgħux jirranġaw dawk l-affarijiet. U wkoll naħseb ġnus Magħquda illum il-ġurnata wkoll ma tagħmilx il-ġustizzja vera għax fil-bażi prinċipali tiegħu hemm 5 pajjiżi madwar id-dinja jistgħu jagħmlu vito. Jekk ma m'hemmx ġustizzja fil-bini ta' din il-ġnus Magħquda, kif jista' jkun li huma jistgħu jistabbilixxu paċi u ġustizzja madwar id-dinja? Level net għandhom biex jirritraw dan il-power tal-vito u kull pajjiż iridu biex to treat them fuq il-bażi tal-ġustizzja. U sal-lum ma naħsibx li hemm ħafna affarijiet jiġru imma għandhom biex jagħmlu iktar jitkellmu dwar Iran biss imma ma jitkellmux dawk il-pajjiż li diġà għandhom dawk il-armati nukleari. Jekk iridu biex aħna naslu x'imkien fuq il-punt tal-paċi ejjew mill-pajjiżi kollha kemm huwa kbar jew żgħar dik m'hemmx mistoqsija. Dawk il-armati nukleari għandhom to do something with them. M'għandhomx biex iġibu magħhom u jgħidu lil pajjiżi żgħar li ma jistgħux. U l-punt tiegħek l-Iżlam bħala reliġjonijiet oħra, jien dejjem ngħid li Iżlam ukoll bħala continuation ta' reliġjonijiet jew il-prinċipji ta' reliġjonijiet oħra li ġew qabel Iżlam l-għanu li fl-aħħar l-umanità timħabba u tara t-triq lejn Alla u lill-umanità. U l-Iżlam jinfasizza ħafna fuq il-punt tal-ġustizzja soċjali u jgħid li dawk li huma foqra għandhom dmir biex jaqsmu dak li għandhom u jagħtu minn dak lil dawk li huma foqra li huma vulnerabbli. U jitkellem ċaru tond fuq ġustizzja kollha, ġustizzja għan-nisa, id-drittijiet tan-nisa, id-drittijiet tal-foqra, id-drittijiet tan-nies li għandhom disabilità, id-drittijiet tal-animali wkoll. Imma sfortunatament dan it-talim ma narawx fil-pajjiżi Musulmani u din hija xi ħaġa mhux pożittiva. Għandhom biex jaraw it-talim sew u jaħdmu skont dan it-talim jekk jistgħu u jekk jirranġaw jiena ċert biss li jistgħu jagħtu drittijiet kollha lill-poplu tagħhom. Grazzi ħafna. Ma nafx hekk hawn xi ħadd li jixtieq jagħmel xi mistoqsija. Xtaqt insaqsi mistoqsija lil-like. Kont qed titkellem fuq kif il-komunità tal-Ahmadiyya titraduċi xogħlijiet tagħha fil-lingwi illi jospitaw lill-komunità. Ġuri f'dan is-sens il-pass li tagħmel il-komunità tagħkom biex tikkomunika man-nies tal-post. Kemm tħoss illi il-komunità Ahmadiyya hija influenzata minn dak li tiltaqa' miegħu mill-esperjenzi mill-kummenti tan-nies li tiltaqgħu magħhom fil-pajjiżi differenti? Kemm tħoss illi din l-esperjenza ta' inkontru ma' nies oħrajn, ma' popli oħrajn jaffettwa u sa ċertu punt ibiddel lill-komunità Ahmadiyya? Il-mistoqsija tiegħek nirringrazzjak huwa importanti ħafna. Il-komunità Ahmadiyya ma tinbidilx skont iż-żmien jew il-ħin. Il-prinċipji li nemmnu aħna huma l-istess dawk li ta' il-profeta Qaddis Muhammad paċi tkun miegħu 1400 sena ilu. Imma d-differenza hija li aħna nemmnu u nappratikawhom skont
it-talim veru u bil-purita kollha tal-Quran. Dik hija differenza biss. Meta u Quran innifsu jagħti ħafna affarijiet li matul iż-żmien għax iż-żmien jinbidel, affarijiet jinbidlu, ħtiġijiet tal-bnedmin jinbidlu u jagħti erf fuq dawk u jitkellem fuq dawk il-suġġetti kollha. U naħseb li pajjiżi differenti ma jaffettwawniex xejn, imma fil-pajjiżi tal-punent u l-pajjiżi li hemm demokrazija nistgħu naħdmu iktar minn dawk il-pajjiżi li m'hemmx demokrazija, li m'hemmx affarijiet tajbin. Dik naħseb differenza li f'dawk il-pajjiżi moderni li jifmu x'inhu il-prezz tal-bniedem jew prezz tal-ħelsien jew libertà, hemm aħna nistgħu naħdmu iktar. Din hija naħseb li jaffettwana ħafna, imma il-prinċipji huma l-istess li aħna nemmnu li ġew 1100 sena, 400 sena ilu. U jiena jrid biex nimu anke lura li mill-level ġurnata għall-abbati talim tiegħu aħna nemmnu f'daw kollha. U naħdmuhom nemmnu u nippratikawhom. Dik differenza naħseb tagħmel differenza kbira lill-komunità tagħna. Naħseb iktar messaġġ interessanti li nara fil-falf dal-kitbiet u propju anki fuq dak li għadek kemm attinti illi il-kitbiet tal-imam kapaċi jkunu kritiċi anki fuq dak li qed iseħħ fil-pajjiżi tal-oriġini tar-reliġjon. Ġifieri mhux qed jirromantaċizza is-sitwazzjoni, ma qed ikun kritiku biżżejjed biex fejn jara inġustizzja jew il-reliġjon qed tiġi interpretata b'mod ħażin u attwata b'mod ħażin kapaċi jikkritikaw ukoll. Dik naħseb wieħed mill-aktar messaġġi li jolqotni u li dejjem kemm ili naf lilek għall-inqas dejjem naf li wassalt. Nerġa' nfakkarkom li dan il-ktieb Il-Kriżi Dinjija u t-Triq għall-Paċi miktub minn Mirza Masroor Ahmad, l-imam tal-komunità Ahmadiyya, qed jitqassam b'xejn mill-istend tal-istess komunità Ahmadiyya u li tinsab fit-tarf ieħor tas-sala kif tidħol mill-bib tal-ġenb. Nirringrazzjakom ħafna, nixtieq nirringrazzja mill-ġdid il-mistiedna Sur Godfrey Magri, is-Sur Michael Grek u il-President tal-Komunità Ahmadiyya Sur Laj Ahmed Atif. Grazzi ħafna.